L-Aġenzija ta' Kreditu Ġermaniża Credit Reform tat ċertifikat pożittiv ieħor lill-ekonomija Maltija bi klassifikazzjoni A+ u bi tbassir ekonomiku stabbli. Fost il-fatturi li kontribwixxew għal dan iċ-ċertifikat eċċellenti għal pajjiżna hemm it-tkabbir ekonomiku, is-settur ta' impjiegi b'saħħtu, iż-żieda fit-turiżmu u inċentivi għal pensjonanti. Ir-rapport tal-Credit Reform ġab fix-xejn il-kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-ekonomija Maltija tikber għax qed tiżdied il-popolazzjoni u mhux għax in-nies qed jaqalgħu aktar. Fil-fatt l-analisti ta' Credit Reform magħrufa li janalizzaw bir-reqqa kull dettall qalu wkoll li fuq perjodu ta' 4 snin il-prodott domestiku gross għal kull ras kiber bi kważi 30%. Il-qagħda finanzjara tal-Gvern hija b'saħħitha b'surplus li mistenni jkompli jikber u bid-dejn pubbliku nieżel ferm, sostna r-rapport Ġermaniż. Fatt interessanti ieħor f'dan ir-rapport oġġettiv tal-Credit Reform huwa s-suċċess tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol. L-esperti jgħidu li r-rata tal-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol li storikament kienet ħafna aktar baxxa issa laħqet dik taż-żona euro. Dan kien dovut għal bosta miżuri fosthom is-servizz b'xejn ta' childcare. B'kontrarju ta' dak li tajt l-Oppożizzjoni, l-esperti Ġermaniżi rramarkaw għal ħidma effettiva tal-Gvern kontra il-ħasil tal-flus. Dawn laqgħu x-xogħol li qed isir sabiex jissaħħu l-istituzzjonijiet indipendenti fosthom l-FIAU u l-MFSA. Ir-rapport laqgħu wkoll investiment ta' 700 miljun euro fl-infrastruttura tat-toroq u r-riforma tal-ġustizzja li lan tagħha huwa li tħaffef u tnaqqas il-burokrazija fil-qrati. L-analisti Ġermaniżi nnotaw ukoll kif Malta saret il-ġurisdizzjoni preferita għall kumpaniji tal-gaming għaliex fi kliem Malta hija serja wkoll f'dan il-qasam. L-Aġenzija ta' Kreditu laqgħet ukoll tkabbir ta' 40% li ra dan is-settur tant importanti fuq medda ta' 3 snin. Ir-rapport innota wkoll kif sa Settembru li għadda ġew f'pajjiżna aktar minn 2 miljun turist, żieda ta' 15% fuq is-sena preċedenti. Ġie notat ukoll kif tul is-sena l-oħra ir-rata tal-esportazzjoni ta' prodotti u servizzi żdiedet bi 3.8%. Sa dan it-tant b'reazzjoni għal dan il-rapport pożittiv minn aġenzija internazzjonali, il-Gvern saħaq li dan huwa konferma oħra ta' kemm il-pjan biex f'Malta ngħixu s-suċċess huwa bbażat fuq prijoritajiet tajbin u sostenibbli li jlestu dan il-pajjiż għall-futur.